Inselmilkom, illum il-ġimgħa 28 ta' Jannar niċċelebraw il-ħajja ta' San Tumas d'Aquino, Presbiteru u Duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa u Rożarju u mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Gurmi. B'isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Tumas d'Aquino, saċerdot u duttur tal-Knisja, twieled fl-1225, daħal fl-ordni tal-Predikaturi Dominikani, kien bniedem ta' erf kbir, filosofu u qed mill-aqwa teoloġi wkoll fl-istorja tal-Knisja. Bit-talba ngħidu xi ħaġa tant importanti b'rabta ma' San Tumas illi kellu l-ħeġġa l-qdusija u l-ħerqa għat-tagħlim u li għaqadhom flimkien. Tolbu wkoll aħna nagħmlu t-tifkira ta' San Tumas d'Aquino li aħna wkoll li konna l-ħeġġa għat-tagħlim u li naqduha din il-ħeġġa mal-ħerqa l-qdusija biex it-tagħlim wassalna wkoll ħalli nkunu tassew ħajjitna kif jixtieq Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il Alla. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna f'San Tumas d'Aquino sinjal ċar ta' ħeġġa għal qdusija u ta' ħerqa għat-tagħlim imqaddes. Għamel li nifhmu sew kull ma għallem u li nsiru nixbħuh fl-imġibba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. Ġara li fil-bidu tas-sena, meta slaten solt joħorġu għall-gwerra, David bat lil Ġoab u l-qaddejja tiegħu u Iżrael kollu għall-gwerra. Wara li ħarbtu l-art ta' Ammonin, dawru l-belt ta' Rabba. Imma David baqa' Ġerusalemm. Ġara li għall-ħabta ta' flaxija, David qam minn friexu u mar jagħmel il-mixja fuq is-setaħ tal-palazz tas-Sultan. Minn fuq is-setaħ jilma' mara qiegħda tinħasel. Il-mara kienet sabiħa ħafna fl-għajn u David bat jistaqsi min kienet dik il-mara u qalulu: dik Batseba bint Eliam, mart Urija l-Ħitti. U David bat il-messaġġiera tiegħu għalija u hi daħlet għandu u mtet magħha. U l-mara tqalet u batet tgħid lil David u qaltlu: jien tqalt. Imbagħad David bat jgħid lil Ġoab: ibgħat lil Urija l-Ħitti. U Ġoab bat lil Urija għand David. Meta Urija wasal, David staqsih jekk kienx tajjeb Ġoab, kienx tajjeb l-eżerċitu u jekk kienet sejra tajjeb il-gwerra. U fl-aħħar qallu: inżel id-dar tiegħek u waħsel riġlejk. Urija ħareġ mill-palazz tas-Sultan u dan batlu rigal. Iżda Urija raqat wara l-bib tal-palazz tas-Sultan mal-qaddejja ta' Sidu u ma marx id-dar. U għarfu b'dan lil David, qalulu: Urija ma marx f'daru. U l-għada David stiednu biex jiekol u jixrob miegħu u sakru. Fil-għaxija Urija mar jorqod fuq friexu mal-qaddejja ta' Sidu
u d-dar ma niżilx. Il-għada David kiteb ittra lil Ġowab u batilu mawrija. Fl-ittra kitiblu dan il-kliem: qiegħed lil Urija fl-ħreġ tat-taqbida quddiem Nett u intom tbedu minn warajh ħalli joqtluh u jmut. Meta Ġowab kien jassedja l-belt, qiegħed lil Urija fil-post fejn kien jaf li kien hemm nies mill-aktar qalbina. In-nies tal-belt ħarġu u ħabtu għal Ġowab. Ħafna mill-eżerċitu, fosthom ukoll għaddejja ta' David, waqgħu u miet ukoll Urija l-Ħitti. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lil Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, flimkien, ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kont rik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Hekk jinara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara jiena ssawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Għamel li nisma' l-ferħu lena biex għadmi li inti sħaqt jitenna. Dawar wiċċek meħtijieti, ħassar ħżuniti kollha. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejkni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xieħed iżerrija fl-art. Rieqed jew imqajjem bil-lejl jew binar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minnha nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imittidu għal-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin qabluha s-saltna ta' Alla, jew bliema parabbola infissruha. Qisha żerrija tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija il-iċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżera, tikber u ssir l-akbar waħda fost iħxejjex kollha. U toħroġ frijej wisgħin hekk li l-asafar tal-ajru jkunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna parabboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmu huma. U mingħajr xi parabbola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bla ma jaf kif. Hekk jgħid San Mark fl-Evanġelju illum meta jitkellem fuq din il-parabbola ta' Ġesu ta' dan ir-raġel illi xeħet iż-żerrija fl-art u din tinbet u tikber bla ma jaf kif. Din il-parabbola illi nsibuha biss f'San Mark għandha xtejdilna ħafna għal-ħajja tagħna. L-ewwel nett turina illi għas-saltna ta' Alla hija meħtieġa
il-ħidma tagħna. Aħna għandna sem x'nagħtu fis-saltna ta' Alla. Dan raġel ħadem billi xeħed iż-żerriegħa fl-art, mbagħad seta' jmur jistrieħ fil-kwiet. Din hija ħidma importanti. Imma turina wkoll imbagħad illi dak li jkabbar iż-żerriegħa li jgħinha tinbet tiżviluppa biex imbagħad tkun tista' tagħti l-frott huwa Alla. Fil-waqt li dan raġel rieqet fil-kwiet, din iż-żerriegħa qiegħda tikber u tiżviluppa bil-qawwa ta' Alla. U li dan isir bil-mod il-mod. Hekk tikber is-saltna ta' Alla. U meta hemm iż-żerriegħa, żerriegħa tindifen, ma tidirx, iż-żerriegħa ma tiġbidx l-attenzjoni fuqha u tikber mingħajr storbju. U hekk ukoll is-saltna ta' Alla. Tikber ħafna drabi bi-sforzi li jsiru u bil-ħidma li ssir li tkun fil-kwiet mingħajr ma tiġbed l-attenzjoni għax hemm qed jaħdem Alla. U nafu li mbagħad tħalli l-frott. Hawnhekk isemmi li fl-aħħar mill-aħħar nitħalli l-frott bil-qawwa ta' Alla, Alla jgħinha tilħaq l-iskop tagħha iż-żerriegħa tħalli l-frott, mbagħad jerġa' jidħol il-bniedem il-bidwi li jmittidu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U fit-tieni parabola li jgħid Ġesu li nsibuha wkoll f'Evanġelisti oħra, hawnhekk jitkellem fuq kif il-frott ikun kbir anki meta il-ħidma tagħna tkun ċkejkna. Aw isemmi żerriegħa tal-mustarda jgħid hija l-iżgħar li ċken fost iż-żrieħ kollha tal-art, imma meta tikber issir l-akbar waħda fost il-xejjex kollha. U allura anke fis-saltna ta' Alla l-isforzi kultant li jidhru dgħajfa ċkejkna tagħna, Alla minnhom jista' jagħmel xi ħaġa kbira. Huwa hu mhux aħna, basta aħna però nofrulu dil-ħidma tagħna ċkejkna żgħira minna u jagħmel xi ħaġa kbira, minn dak li jidher insinifikanti jagħmel xi ħaġa tassew sinifikanti u joħloq il-ġid minn anki l-ftit tagħna. Aħna bla ma nafu kif, imma l-kif jafu. Kultant issib min jgħidlek imma jiex nista' nagħmel, jiena qiegħed hawnhekk f'qiegħda sodda li toffri il-mart tiegħek, it-tbatija tiegħek u t-talb tiegħek forsi jista' jidher xi ħaġa żgħira, insinifikanti. Imma Alla minnhom jagħmel xi ħaġa kbira għas-saltna tiegħu. Għax Alla jħares lejn dak li aħna nofru b'sinċerità u l-ħidma li nagħmlu bil-qalb minna jekk nofruha lilu u joħloq xi ħaġa tassew kbira għas-saltna tiegħu. U din kelma għalina llum tant tiswa l-ewwel nett Alla jistedinna ikonna sem fis-saltna tiegħu meta aħna nagħmlu fit-talba ngħidu tiġi saltnatek. Qed nieħdu anki l-impenn aħna nikkolaboraw ma' Alla fil-ħidma tiegħu. Imbagħad li jkollna fiduċja fih li hu jkabbar mhux il-preokkupazzjoni u t-tensjoni tagħna dawk ma jġibux il-frott. Il-fiduċja fih li jkabbar hu u li minna mill-ħidma tagħna anki dgħajfa jista' joħloq xi ħaġa tassew ta' ġid. Nitolbuh din il-grazzja
biex aħna nofrulu dak li nistgħu nagħmlu konvinti li hu jaħdem bil-qawwa tiegħu joħroġ tassew il-ġid anke mill-isforzi dgħajfa tagħna. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar il-kelma tiegħek lil-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fuq l-eżempju ta' San Tomas d'Aquino li dem tassew għaref li ħalla tanġit li knisja nitolbuk mulej biex aħna dejjem naqdu il-ħeġġa għat-talim imqaddes u l-ħerqa biex inkunu qaddisin kif tixtieq int nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tina grazzja mulej li nofrulek dejjem l-isforzi dgħajfa tagħna, fiduċja kbira li inti minnhom tista' tagħmel xi ħaġa sabiħa s-saltna tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu mod speċjali wkoll għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll illum għall-ordni tal-predikaturi għad-Dominikani biex jieħdu l-eżempju ta' San Tomas d'Aquino fil-qaddi tal-ministeru tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li waqt li jkollna f'idejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, l-Ispirtu Santu jimlina bid-dawl tal-fidi li bih kien imdawwal San Tomas d'Aquino fil-ħidma tiegħu għat-tixrid tal-glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Tomas d'Aquino int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fl-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntenulek linu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis,
Mulej Alla tal-eżerċiti, is-semewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-semewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-semewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawwin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatti lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Umm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' l-Apostli, ma' San Tumas ta' Aquino l-qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħanniex fi tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi l-tnubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li qawwejtna mulej bl-ikel tas-sema fiċ-ċakontana nitolbuk biex kif wissina San Tomas ta' Aquino qatt ma nieqfu nrodulek ħajr għad-doni li jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Wasalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-tarba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min jista' jieħu l-vaċċin u l-booster b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Grazzi tal-inqagħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fit-tifkira ta' San Tomas ta' Aquino u għed mill-agwar teoloġi fil-Knisja nitolbu għat-teoloġi kollha llum taw kollha li jistudjaw it-teoloġija wkoll studenti għat-teoloġija biex bħal San Tomas ikollhom ħerqa għat-talim imqaddes flimkien ma' ħeġġa għall-qdusija.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Obżna dak kuljum atina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnan tal-infern, u ġenera l-wih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denji. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnan tal-infern, u ġenera l-wih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija, meta Sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denji. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobosna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna,
Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan għat-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost nisa imbirek ifrotta ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom, jistriħ huma fil-paċi. amen. Mulej ħniena, Mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddisa Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob Om għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob Om għalina, liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om blateba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek għandna fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja
għalana l-grazzja ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Tomas ta' Aquino, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.